Marga. No había en el mundo para mi otra mujer. Anhelo los besos de su labio rojo, vivía cuello de mi querer. Vamos a cantar puro bueno. Si gloria perdía, la gloria le daba. Mi pan y sustento con ella partió. Como muy buena, la consideraba, llamaba un amigo por ella feliz. Era malo y el mal ahora puse en ella mi querer. Lo sawa. Teta seba, mandum konse już. Buffy biss. Isabiya. Din insab maqfula mġew. Ibni. Imsejk.
كان ابني. كلك تتربى وتكبر من غير المحبة توم. المحبة داك الانيمال تا مسيرك. ما في قد كنت تبصر تحت ديك اللبسة تا حروف كنا محبلوبو من الاكتر فيروتشي تيملس باش يحطف لو البريزة تيو من ياب كم فايل تحط بيهم من ياب كم حيدير في من ياب كم حيدير في نايت سحتا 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 فوقك ميغيل سحتا فوقك على الضربة سحتا شنو هذا؟ جبت الباتري والطبيب جبت Minem عادي. Capitano, Pepita Gomez ħassa ħażin qed titlob għall-patri u għat-tabib. Ħossib il-patri, ġibel għal-patri, u inti tempel għat-tabib. x'jidillek tabib? Attak ħafif tal-qalb. Tħalluwix tiċċaqlaq mis-sodda. Titħabaġġ. Tħalluwix tinkwieta. Hawn qiegħed ħadejk. Titħabaġġ. Smajtux għallek it-tabib biex ma titħabaġġ. Ma tistax titħabad fil-pożizzjoni li qiegħda int. Issa, jiena qiegħed hawn u lest biex nisimak f'dak kollu li għandek bżonn. Jiena lest biex nisimak, ommi. Ma jimpurtax għassejjaħtlek hekk hux. Ommi. Kemmu sabiħ dan l-isem. Qatt ma kelli x-xorti nisma' nillibni nisejjaħlek. Kif? Mela inti miżewġa u għandek it-tfal? Le. Minix miżewġa. Imma darba kelli ibn. Titħabaġġ. Fimtek, ommi, fimtek. U nista' nissigurak li m'intix l-ewwel waħda li ġralek hekk. Allura ma stajtux tirranġaw u fejn naf forsi wara kontu tistgħu tiżżewġu. Għandek raġun, padre. Għadek ma tafx kwalità ta' bniedem. Intqajt miegħu. Allura u ma kienx iħobbok. U kif sir tafu dan? Jiena qatt ma kont sinjura. Ommi tħabdet ħafna biex rabbit lili u lil ħija wara li kien mit missieri. Meta kelli 20 sena, kelli noħroġ naħdem jien ukoll biex ngħin il-familja.
Skużani, T'għandek bżonn. nixrob jekk jogħġbok. Carmencita! Carmencita! Ej, viva, ġeja, għam, xitri. Kif, int għadek ma spiċċaj kem, isak ġbara. Sajrekku ma tagħmel xej. Jien meta kont daqshekk kont intajjar in-nar minn idejja. Mhux norqod fuq ix-xogħol. Għandek bżonn, sinjur. Tixkun eċċja kiesaħ jekk jogħġbok. Taħallik, sinjur, għax għandi l-ikel fuq in-nar. Din ommok? Le, naħdem magħha. Fajla bħalek ma jxraqlekx taħdem hawn. Ej jaħdem miegħi, tkun aħjar. Int, fejn toqgħod, sinjur? Hawn. Il-lejla nistennik. Grazzi. Grazzi ħafna. Kif spiċċajt mix-xogħol, niftakar kont ġrejt lejn id-dar. U lbist l-aħjar libsa li kelli. Ngħidlek issew, skantajt kif wasalt quddiem il-palazz tiegħu. Bidejja jirtudu ċempel il-qammina. Wara ftit ser ġi u fetaħli l-bib. Kien kważi beda jidla u konna għadna qegħdin nitkellmu. Klimu kien jħollok. Kellu ħafna kif jiġbdek lejha. Ngħidlek issew, qatt qabel ma kont intqajt ma' raġel bħal dak. Mistqarri. Li ġewwa qalbi ħassejt bħal xrar ta' maħabba lejha. Mbagħad wara huwa offrilek ix-xogħol. Iva. U miegħu ma kontx sempliċi seftura. Huwa tant kien jistmani. U bdejna wkoll noħorġu flimkien. U miegħu ġejt f'diversi postijiet li qatt qabel ma kont rajt. Qatt ma ninsa meta konna morna flimkien. Ommi kienet wissini biex noqgħod attenta minn dak is-sinjur. Ma jiena padre kont mitlufa warajh.
ما كان من ودنا يدخل ومن العرق يخرج. dak huwa l-ħażin taż-żgħażagħ. Jaħsbu li l-kliem li jgħidu l-ġenituri huwa kliem fieraħ. Imbagħad ġara. Ven a mi rancho grande, ven a mi rancho grande, ven a mi rancho grande. Kif ġatlek? Bejnietna kienet daħlet ċerta intimità. Jum wieħed kien eluq sninu. Ħadni biex niċċelebraw. Dakinhar xorob ħafna u għal xejn missejtu. Kien sar il-ħin sewwa meta tlaqna u minflok ħadni d-dar baqa' sejjer bija daru. Kien bħal wieħed mitluf minn sensiħ u bessani. Miguel se tagħmel? Miguel taf x'inti tagħmel? Miguel itlaqni! Ħallini! Miguel x'waħdin ħallini! Itlaqni! Miguel! Ħallini! Jiena kont sirt inħobbu ħafna padre. Qatt ma kien għadda minn moħħi li kellu jagħmilli hekk. Skużi, Don Miguel qiegħed hawn għax nixtieq inkellmu. Ħalli ngħidlu. Signor? Ejli Manuel. Permetti li ftit. Ġiet tagħmel hawn bħalissa. Miguel, għandi ħabar sabiħ għax nagħtik. Jaqgħu x'ġara? Kun naf li jien ser insir Allura? Jien x'għandi x'naqsam? Kif? X'għandek x'taqsam? Miguel mhux inti. Jien? Għaret tlaq l-barra ja mara ħażina u tersaq x'aktar lawn. U wara ma tax li tafni. Miguel! Tanto fuqek! U il-moment li naqani miegħek. Naħlef fuq din it-tarbija. Jum jew ieħor titħallas minnek, Miguel. Li tifel il-ġmiel tiegħu padre. Iżda ma kellix ix-xort ingawdih. Flus ma kellix. Kontra qalbi. Kelli ninfiret minnu. Min dejjem kont nafi li kelli talent padre. U issa stajt nibda nagħmel użu minnu.
dik il-ħajja domt kważi 3 snin. Ġemajt solt mhux ħażin bil-għaraq ta' ġbini. Sajt nixtri xi ħwejjeġ x'nilbes. U nixtri wkoll appartament lussus, mhux biss il-bogħod minn fejn kont noqgħod. Insomma, fi ftit kliem bdejt ngħix ta' nies. Imma kien hemm 2 min-nies li qatt ma stajt inneħħi minn ġo moħħi, Padre. L-ibni Antonio u lil dak il-misħud ta' Mikel. Kont nagħmel ta' birruħi li qed ninsa. Imma malajr kont nintebaħ li qed inqarrab biha nnifsi. Il-mafra hija ta' biħawwiż ommi. Kristus stess tagħna l-eżempju. Insejt fuq is-salib ħafer lil min kien salbu. Ma dak kien Kristu, Padre. Faċli tajt taħfer. Ma jien kif nista' naħfer meta niftakar li kont mort wara l-bib ta' daru u l-mod li bih keċċini għax kien jaf se jkolli tarbija. Darba fost l-oħrajn kienet il-festa ta' fejn kont noqti u kont qed nara n-nies jieħdu pjaċiru nifirhom. Kien hemm uris kbir, il-festa ta' Santo Domingo li jagħmlu għaliha ħafna nies. Kien hemm nies kemm tara bajnejk, min jisfem, min ikanta, u kulħadd kien ferħan. Ngħidlek is-sew dak li ħin kien moħħi kwiet u kont qed nieħu pjaċir. Xejn f'salt wieħed. Dakinhar stess ġejt arrestata u mixħuta fil-ħabs ta' Madrid. Ma xorta waħda kont kuntenta, Padre, għax irnexxieli nwettaq il-ħalfa li kont ħlift. Żmien għadda, jeħtieġ li taħfer biex tiġi maħfura, mhux hekk.
اسمع مني، اطلب مغفرة لله ودارك كيف يغفرلك ودارك كيف تحس فرح جوا قلبك. اطلبوا مغفرة خلينا نعطيك للسولوزيوني. بروفا بادري، jina naf li Alla jajni. Nafillek f'isem Sidna Ġesu Kristu, f'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Irridkom li jekk kif jasal l-arkade, il-kol tilqaħ bil-ħerqa, kulħadd iċabċab. Tinsewx għattilkom, kulħadd iċabċab, u intom l-istess. Nixtieq nirringrazzjakom għal din għall-meħba sabiħa li tajtuni. Kif il-koll naħseb tafu, jien m'iniex wisq li ħaddin il-ħatra. Ix-xewqa tiegħi hija waħda, dik li jien nagħmel kull ma nista' sabiex intejjeb il-qagħda tagħkom. Għalhekk xtaqt li ssir din il-laqgħa tiegħi llum. Nixtieq nieħu din l-okkażjoni sabiex nirringrazzja minn qalbi lill-Kapitano Signor Carlos Mendoza għax-xogħol fejjidi illi flimkien man-nies tiegħu qiegħed iwettaq hawn fostkom. Għandi narafkom illi fi żmien mhux il-bogħod in-nisa ser ikollhom residenza oħra u ser tkun ferm aktar adattata għalihom. Ix-xewqa tiegħi hija illi meta wieħed ikollu l-iżventura li jsib ruħu maqful hawn ġew, jsib kull faċilità li eduka ruħu f'ambjent aħjar biex meta jasallu żmien li joħroġ ikun ċittadin ferm aħjar milli daħal. Jekk hawn xi ħadd li jrid jgħidli xi ħaġa, hawn in-nies tiegħi lesti li jisimgħuh.